Waqt zjarra kif għaddejjien it-tħejjed f'Għawdex għall-Festi tal-Miliet, il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri nida l-programm tal-Miliet u ħabbar li għall-attività tal-lejlet l-ewwel tas-sena fir-Rabat Għawdex, il-grupp internazzjonali Venga Boys se jkun il-mistieden speċjali. Il-Ministru iltaqa' mal-ħaddiema u volontiera li jaħdmu kontinwament minn sena l-oħra biex iżejnu t-toroq u l-pjazzett u jtellgħu l-aqwa attivitajiet għawċin. Sas-seba' ta' Jannar fil-fatt f'Għawdex se jtella' programm bost avvenimenti ta' interess tal-familja kollha. Nhar il-ġimgħa 24 ta' Novembru se jiftaħ l-attivitajiet il-kunċert bl-aħlas Christmas It's Time fit-Teatru tal-Opra Aurora fil-Belt Victoria. Il-qofol jintlaħaq lejlet l-ewwel tas-sena b'kunċert mill-isbaħ fi Pjazza Indipendenza fir-Rabat bil-parteċipazzjoni ta' diversi kantanti u artisti lokali fosthom The Capitals Big Band, Ryan Spiteri, Clint Bajada u Ozilino u ovvjament il-mistiedna internazzjonali Venga Boys. Qegħdin inngħaddu l-programm minn li attivitajiet għal dawn is-siġġimgħat li ġejjin, siġġimgħat ta' Miliet u tal-ewwel tas-sena sabiex għal darba oħra propju għawdex ikun magħżul ukoll bħala destinazzjoni naturali għal Maltin li jiġu fostna l-barranin ukoll li jkunu fi gżiritna kif ukoll għar-residenti tagħna. Il-Ministru sema wkoll li din is-sena se jerġa' jsir il-preseppju ħaj Bethlehem Fine Silem. U għatem bil-istiden li l-kulħat iżur għawdex dawn il-jiem ħalli għawdi minn avvenimenti u attrazzjonijiet f'bosta rħula. Li minn sena l-oħra din ikunu ta' kwalità għolja, tant li jattiraw diversi viżitaturi lejn din il-gżira. Għal-aktar informazzjoni dwar l-attivitajiet kollha li se jittellgħu f'Għawdex, għet jista' jidħol fuq is-sit events-ingozo.com.